Hija emozzjoni imprezzabbli meta jiġi xi ħadd jirringrazzjak u jgħidlek li bis-saħħa tiegħek għadu ħaj. Kliem Christian Xuereb, Surġent li ilu 13-il sena fil-Korp tal-Pulizija u li għal sena oħra ġie rikonoxxut għall-ħidma fuqta tiegħu li għamlet differenza fil-ħajja tan-nies. Fil-fatt, is-Surġent kien fost 41 membru tal-Korp li nataw ċertifikat ta' mertu għal-ħidmiethom tul is-sena li għaddiet. Fil-każ tiegħu, is-Surġent Xuereb en persuna f'mument vulnerabbli. Niftakar konna rċevejna wkoll l-assa kif ukoll kelli persuna li kienet bit wefquha xi nies fejn talbuha sabiex immorru f'post partikolari minħabba l-fatt li kellna persuna li seta' tweġġa' lilha nnifisha. Jien niftakar konna morna immedjatament fuq il-post, ħafna ħsibijiet jgħaddu minn ġa moħħok minħabba l-fatt tibda tgħid jekk hux ħatasal fil-ħin u affarijiet minn dawn fejn fil-fatt konna wasalna fil-ħin u kont kellimt il-persuna. U għaspiega li l-persuna assolutament ma riditx l-għajnuna tal-Pulizija, imma persistenza rnexxielu jgħinha f'mument diffiċli ħafna f'ħajjitha. X'kien jaraw il-Pulizija kultant ma jeħdux pjaċik. Hemmhekk tiġi sitwazzjoni iktar diffiċli għalina biex nikkonvinċu dal-persuna illi aħna qegħdin hemm biex ngħinuhom. Il-Korp tal-Pulizija għandu tim apposta li joffri servizz ta' għajnuna psikoloġika lill membri tiegħu għaliex dawn huma każijiet li jħallu impatt fuq l-uffiċjali wkoll. Is-Surġent qal li dawn is-sitwazzjonijiet huma diffiċli għal kulħadd, imma fl-istess ħin jimlewh b'kuraġġ biex ikompli b'ħidmietu. Hija motivazzjoni kbira li taf li hemm persuna li bl-intervent tiegħek u tal-kollegi tiegħek li kienu fuq il-post li llum il-ġurnata għadha qawwija u sħiħa. U huma stess kultant jiġu ifittxuk u jgħidulek thank you għax bis-saħħa tiegħek u ta' sħabek illum għadni hawnhekk dik hija xi ħaġa imprezzabbli. Is-Surġent qal li f'dawn is-sitwazzjonijiet iħossu gburi li jifforma parti mill-Korp tal-Pulizija. Aħna għandna xogħol kulħadd jaf li huwa stressanti, kultant niġu kritikati għax-xogħol li nagħmlu, però meta inti tintaqa' ma' dawn is-sitwazzjonijiet jgħinuk sabiex inti tkompli tagħti is-servizz tiegħek liċ-ċittadin.